Meta kien intervistat minn Lubondi, il-Prim Ministru Robert Abela kien mistoqsi dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-fatt li l-poplu għadu qed jistenna li ssir ġustizzja. Robert Abela baqa' jiddefendi lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Jien nitkellem dwar Kummissarju tal-Pulizija wieħed fi 3 snin. U kien Kummissarju tal-Pulizija li ma nħatarx kif kien isir qabel 2013 li jażlu il-Prim Ministru tal-ġurnata, rajna ġifieri minn dakinhar sallum il-ġurnata dal-attakki kostanti ġimgħa wara ġimgħa u tajjeb kif qatt inti huwa surreali. Dwar is-saga ta' tlesptarijiet, Robert Abela reġa' indika illi kien bis-saħħa tal-gvern tiegħu li dawn nataw lura lill-poplu Malti. Bil-Prim Ministru jevita illi jsemmi li hu flimkien mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ridu jagħmlu ftehim ġdid ma' Stewart minkejja li kienu jafu li dawn serqu lill-poplu Malti wawċi il-miljuni mingħajr ma taw xejn lura lis-settur tas-saħħa. Ftehim li ma sarx minħabba pressjoni li saret minn ħaddiema taċ-ċivil. Aħna ħadna l-isptarijiet lura fidejna bil-termini tagħna, jiġifieri il-mod issa kif se nħarsu wkoll il qudiem lejn il-viżjoni li għandna għat-tliet sptarijiet. Mistoqsi jekk pajjiżna hux preparat għaż-żieda fil-popolazzjoni Abela ma ta' ebda tweġiba. 100,000 ruħ barranin jgħixu hawn Malta, infrastruttura, mater dei, servizzi soċjali, edukazzjoni, kollha għandhom bżonnhom dal-affarijiet. Ippreparati għalihom jew le? Ma mhux dik hija d-domanda li wieħed irid jagħmel. Intant bħalma issa saret prassi l-Prim Ministru reġa' tefa' tort fuq ir-rati minħabba li t-tardjar f'ċerti każijiet u inkjesti. Abela semma wkoll il-bżonn li tinbidel is-sistema elettorali iżda ma qalx ma' min qed jikkonsulta biex ħareġ b'din l-idea. U għamel referenza għal fatt li jistgħu jinbidlu d-distretti jew li saħansitra jinbidel il-mod kif ikunu ffurmati l-kunsilli lokali. Bil-klim tiegħu kważi alludi għal xenarju fejn joqsu l-ammont ta' kunsilli lokali madwar Malta u Għawdex jew inkella joqsu l-ammont ta' kunsillieri.